qudiem il-kappella ta' Sant'Anna fi Dwejra insellmulkom u nilqgħukom għal din ix-xandira li fiha se nwaslulkom qudiesa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fl-okkażjoni tal-Jum Dinji ta' l-Anzjani u n-Nanniet li xi snin ilu il-Papa Franġisku xtaq illi jiġi iċċelebrat f'rabta mal-festa tan-Nanniet ta' Ġesu, Sant'Anna u San Ġwakkin. Illum propju 26 ta' Lulju il-Knisja tagħmel il-festa tagħhom fuq xewqa tal-Isqof qed issir din il-quddiesa quddiem il-Kappella ta' Sant'Anna hawnhekk fi Dwejra. Preżenza sabiħa ta' anzjani u nanniet mid-Djoċesi ta' Għawdex. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Jgħidu li x-xemx tbewż isbieħ. Allura nippruvaw nikkonslaw ftejt, naf li jasħana nieħdu ftit paċenzja. Imma dal-waqt tinżel. Nixtieq li f'din il-quddiesa li se nagħmlu flimkien inressa quddiem Alla. Jien flimkien mas-saċerdoti l-oħra u flimkien magħkom il-koll. It-talbiet kollha li għandna ġo qalbna lil Sant'Anna. Jien naf li minn hawn għandu ħafna uġieħ f'qalbu, forsi għal xi uliet jew uliet ta' uliet, forsi għal xi diffikultà li qiegħed jgħix bħalissa, xi problema, hekk. U naf li l-qalb tan-nanniet ħafna drabi tkun dik li terfa l-iktar. Għax terfa mhux biss ta' tfal, imma ta' tfal u kultant ta' tfal. Għalhekk inresqu dawn it-talbiet tagħna kollha kemm huma lil Alla l-Missier permezz ta' din il-qaddisa kbira Sant'Anna, in-Nanna ta' Ġesu. Biex nitħejjew tajjeb bħal li niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej jaħfrilna. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dinibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin. U billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Alla fil-għoli ta' smewiet.
jitolbu. Mulej Alla ta' missirijietna, inti ħtart lil San Ġwakin u lil Sant'Anna u tajtom il-grazzja li minnhom titwiletom mibnek magħmul bniedem. Bit-talb tagħhom għamel li aħna niksbu s-salvazzjoni li inti wet lil poplu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-liturġija tal-kelma l-lum mimlija erf dwar l-erf ta' dawk li huma imdaħlin fi żmien. Kif jgħidilna l-ewwel ktieb, l-ewwel qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Nisimgħu b'attenzjoni. L-ewwel qari. Isimhom jibqa' ħaj minn nisel għal ieħor. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Infaħru issa lil nies ta' ġieħ u l-missirijietna nisel wara ieħor. Dawn huma n-nies ta' ħniena li l-emejjel tajba tagħhom ma jintesewx. Għantu liedhom jibqa' il-ġid li kellhom, nisilhom joqgħod għal patt minħabba fihom u liedhom ukoll. Nisilhom jibqa' għal dejjem u sebħhom ma jitħassarx. L-itzma tagħhom mitfuna fis-sliem, imma isimhom jibqa' ħaj minn nisel għal ieħor. L-erf tagħhom jitkellem fuq il-poplu u tifħirhom ix-xandar il-ġema. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru. Il-mulej ħalef wieda lil David u żgur li ma rġax lura minna. Wieħed minn nisel tiegħek jien inqiegħed fuq it-tron tiegħek. Flimkien, il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru. Għax il-mulej għażel il-Sion u xtaqqa tkun id-dar tiegħu. Hawn ninsib il-mistrieħ tiegħi għal dejjem. Fija rrid noqgħod għax ħabbejta. Flimkien, il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru. Hemm min qajjem qawwa lil David. Inħejjem nara għas-sultan il-midluk tiegħi. Bil-mistħija il-libbes l-edewwa tiegħu. Imma fuqu tiddi il-kuruna tiegħi. Jagħtih ta' David missieru. Fit-tieni qari San Pawl il-Korintini fakkarhom illi Alla għażel id-dajfa tad-dinja. Forsi fost dawn id-dajfa hemm l-anzjani, il-mordan, n-nies, imma lilhom Alla jagħżel. Alla għażel id-dajfa tad-dinja. Ħuti, araw x'intom li Alla sejħilkom, għax mhumiex ħafna fostkom li huma qorrief skont il-qies tad-dinja, mhumiex ħafna s-setana, mhumiex ħafna n-nobli. Imma Alla għażel in-nies boloħ għad-dinja biex iħawwat l-qorrief. Għażel id-dajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija. Għażel il-mistmerra mid-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġib fix-xejn il-dawk li huma xi ħaġa. Hekk ebda bniedem ma jkun jista' jiftaħar quddiem Alla. Minnu li intom tinsabu fi Kristu Ġesu li sar għalina l-erf mingħand Alla, ġustizzja, dosija u fidwa, biex bħalma hu miktub min jiftaħar ħaj jiftaħar fil-mulej. Il-kelma tal-mulej. Sejrin issa nisimgħu x-xandir tal-kelma ta' Ġesu nnifsu fil-Vanġelu illi se jixxandar lilna minn hawn ftit tal-mumenti oħra. Nfakkar illi il-kant ta' din il-liturġija qed jiġi animat mill-kor tad-Djoċesi ta' Għawdex. Kienu jistennew il-faraġġ ta' Iżrael u kellhom l-Ispirtu Santu fuqhom. L-Evanġelju imqaddes sejjer jiġi imħabbar lilna mill-kappillan tal-parroċċa ta' San Lawrenz li magħha tagħmel din in-naħa ta' Dwejra tas-sew xaqliba sabiħa ta' Għawdex. Il-fatt Dunent Nibajjada l-kappillan ta' San Lawrenz huwa wkoll ir-rettur ta' din il-Knisja tant imfittxija u devota ta' Sant'Anna. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew.
Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw. Ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx. U jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Kif smajna f'din is-silta qasira ma tassew sinifikattiva minn fom Ġesu, fil-persuna ta' Ġesu Kristu jingħaqdu b'xi mod il-ġenerazzjonijiet kollha. U tassew li dawk li stennew għal tant żmien ma rnexxilhomx jaraw dak li raw dawk fi żmienu. Aħna llum ix-xurtjati li din il-kelma tasal għandna daqskemm antika dejjem ġdida. Nisimgħu s-salomilija tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Nixtieq nirriflettu ftit fuq Sant'Anna u l-familja tagħha. U nqablu ftit il-familja tagħna ma tagħha. B'mod speċjali in-nanniet jistgħu qablu lilhom infushom ħafna ma' Sant'Anna. L-ewwel qabel kollu. Mhux se ndewwimkom tinkwetawx, naf l-isħana ta' L-ewwel qabel kollox. Intom taħsbu li Sant'Anna ma daħlix biċċa nkwiet kbira meta t-tifla tagħha Marija kellha tarbija mingħajr l-intħejl ta' raġel. Taħsbu intom li ma nkwetat Sant'Anna? Taħsbu intom li femet kollox mill-ewwel? U hawnhekk naħseb ta' min niftakru ftejt f'kemm ninkwetaw meta ma nifmowx lil uliedna, meta l-anzjani ma jifmowx lil uliedhom. Jew intom tifmuhom dejjem lil uliedkom. Jien naħseb li nixbħu ħafna l Sant'Anna u x'hekk f'dan ir-rigward illi spiss lil uliedna ma nifmuhomx. Imma anke Sant'Anna lil binta Marija li min jaf kemm kienet tħobba, żgur li kien hemm momenti li ma femitiex, żgur. Kien hemm momenti wkoll li fihom Sant'Anna ħassitha weħeda. U jiena naħseb li hija sitwazzjoni illi inħossu wkoll ħafna minnha, is-solitudni. Ix-xewqa li l-oħrajn jagħtu iktar kastna. Ix-xewqa li l-oħrajn ikunu iktar attenti għalina. Naħseb ukoll Sant'Anna ġarbet mhux biss is-solitudni, imma ġarbet ukoll diffikultà li ngħixu aħna wkoll il-koll kemm aħna il-biża' mid-diffikultajiet tas-saħħa. Meta il-bniedem jibda jikber fi żmien, jibdew jikbru id-diffikultajiet tas-saħħa. U serħu raskom ibqgħu ċerti li anki Sant'Anna inkwetat, anki Sant'Anna kellha d-diffikultajiet ta' saħħa tagħha illi xi ftit jew wisq kienu iġeluha ma tkunx tranquilla, ma tkunx kwieta kif jiġri lilna. Però Sant'Anna kellha xi ħaġa importanti ħafna illi nixtieq li l-lejla nħalluha tgħaddilna lilna kollha kemm aħna. Aħna li ngħaddu minn diffikultajiet li mhux dejjem nifhmu lil uliedna, aħna li ngħaddu minn diffikultajiet ta' solitudni u aħna li ngħaddu minn diffikultajiet ta' saħħa. X'kienet dejn il-ħaġa importanti? Il-fiduċja tagħha falla. Il-fiduċja tagħha falla. U jekk qegħdin hawn il-lejla għax kollha kemm aħna għandna ħafna fidi falla. Alla mhu se jħallina qatt weħidna. Ma ninsewx li Sant'Anna u xek ġarbet ħafna diffikultajiet, anke meta kienet għadha żagħżugħa, id-diffikultà li jkollha wilt, li jkollha bint, diffikultà li llum qed issir iktar komuni. U għalhekk nixtieq li f'din l-Ewkaristija nitolbu lil Alla biex jidħol bl-interċessjoni ta' Sant'Anna, in-nanna ta' Ġesu, biex jidħol għal dawn il-koppji, għal dawn il-familji li għaddejjin minn dawn il-momenti jibsa. Jalla, aħna ma nonqsu qatt mill-fiduċja tagħna f'Ġesu, għax din biss tista' żommna ta' fawx, din biss tista' żommna. Ħanejdilkom.
ħafna drabi aħna jkollna ħafna biżat fil-ħajja, ħafna biżat. U ngħixu bil-biżat xi darba tqum minn filgħodu kmieni, bil-biżat frasek, biża li se jiġri hekk, biża li se jiġri hekk, biża li t-tifla tiegħek jew it-tifel tiegħek se jiġrilu hekk. Hekk jew le. U jkun hemm biża li teħilma moħħok u tibqa' tkiddek, tibqa' tkissrek il-ġurnata kollha. Hekk dak ikun il-mument illi fih aħna nkunu imsejħejn biex nagħmlu att ta' fiduċja falla u ngħidulu mulej dan il-biża tiegħi inti taf bih. Mulej dan il-biża tiegħi ġej mill-imħabba kbira li jien għandi lejn it-tifel jew lejn it-tifla tiegħi. Imma mulej nafdalek lit-tifel lit-tifla tiegħi, nafdalek is-saħħa tiegħi, nafdalek id-diffikultajiet tiegħi, il-preokkupazzjoni tiegħi fidejk. Sant'Anna ejna biex bħalma jent kellek fiduċja kbira falla, hekk ukoll aħna ikollna fiduċja kbira fin-nepputi tiegħek Ġesu. Smajna hemmhekk l-omelija ta' l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din l-okkażjoni ta' qudiesa speċjali għal nanniet u l-anzjani f'okkażjoni tal-Jum Dinji ta' Talb għal nanniet u l-anzjani mniedi xi snin ilu mill-Papa Franġisku, qudiesa li qed issir hawnhekk f'post tassew sabiħ f'Għawdex fid-Dwejra kif tistgħu taraw ix-xemx bil-mod il-mod nieżla fuq ix-xefa ta' din in-naħa tal-punent tal-gżira. Għaddell tal-kappella tal-Knisja ta' Sant'Anna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tella s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mimweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Puti Eżies, il-mulej ma jwarrabniex meta naslu għax-xuħija u ma jitlaqniex meta titlaqna saħħitna b'din il-fiduċja falla Alla li huwa iż-żożija tagħna ejjew nresqulu it-talbiet tagħna. Sant'Anna u San Ġwakkin, intom ħejjejtu lill-Verġni Marija biex misteru tal-għaġeb kienet lesta tilqa fija il-ħidma tal-Ispirtu Santu. Sant'Anna u San Ġwakkin, kunu qrib il-ġenituri nsara sabiex iħejju lill-uliedhom ħalli jarfu u jilqaw fihom il-ħidma tal-Ispirtu ta' Alla. Nitolbu. Nitolbuk mulej. Il-Vanġelu jgħidilna li Ġuseppi tħasseb u tbażża bit-tqala ta' Marija, l-arusa tiegħu. Ma jgħidilniex il-Vanġelu x'kienet ir-reazzjoni tal-ġenituri tagħha. Sant'Anna u San Ġwakkin, kunu ta' gwida għal dawk il-ġenituri li jieħdu minn olidhom xi sorpriża li tkun il-bot minn dak li kienu jistennew. Nitolbu. Nanniet tal-mulej Ġesu, Anna u Ġwakkin, ejnu lil-nanniet u lill-anzjani Maltin u Għawċin biex ma jedewx jiżirgħu fiż-żar tal-familja tagħhom iż-żerrija tas-saltna sabiex imbagħad bil-grazzja ta' Alla meta jsir il-waqt din tagħti il-frott tagħha. Nitolbu. Sant'Anna u San Ġwakkin, intom li fl-iskola tagħkom tħejjiet il-Verġni Marija biex tkun it-tabernaklu ta' Alla li sar bniedem,
ħeġġu fina ix-xenqa l-vokazzjonijiet, anke biex qatt ma jonqos mit-tabernakli tagħna il-ħobs tal-vjaġġ għalina. Nitolbu. Fiskiet ta' qalbna kull wieħed u kull waħda minna inżidu it-talbiet u x-xewqat li ġejna bihom hawnhekk il-lejla lil Sant'Anna u San Ġwakkejn. Talbiet forsi ta' fejqan, talbiet ta' grazzi li għandna bżonn. Ejjew nagħmlu għatta fidi fin-nanniet ta' Ġesu li jidħlu għalina qoddim il-missier fiskiet. Ismana missier ta' dejjem, aħna u nitolbuk bl-interċessjoni tal-qaddisin Anna u Ġwakkejn. Għatina sem fil-wirt tiegħek, int li qatt ma titbiddel, żomna dejjem sħaħ u mexxina f'dawn iż-żminijiet li dejjem jitbidlu bi Kristu Sidna. Amen. Smajna dawk it-talbiet fisem il-komunità illi saru għall-interċessjoni ta' dawn iż-żewġ qaddisin eżis, ġenituri tal-Verġni Marija, Anna u Ġwakkejn, in-nanniet ta' Ġesu, għalkemm ma jissemmewx fir-rakkonti tal-Vanġeli imma jingħatawlna mill-apokrifi, però tradizzjoni nisranija żammet sa mill-qedem id-devozzjoni kbira lejhom u il-Papa Franġisku 4 snin ilu oġbu jwaqqaf din il-ġurnata dinjija, il-jum dinji tan-nanniet u l-anzjani, illi propjament se jiġi ċelebrat il-ħadd li ġej, imma huwa marbut ma' din il-festa ta' Sant'Anna u San Ġwakkejn, nanniet ta' Ġesu. Dan huwa r-raba' jum dinji tan-nanniet u l-anzjani, illi bħala tema għal messaġġ tiegħu għal din il-ġurnata illi ħareġ kif jagħmel kull sena il-Papa Franġisku li jħossu wkoll parti minn din il-kategorija, għażel silta mis-Salm 71. Twarrabnix meta nasal għax-xuħija. Ejjew tassew nitolbu illi l-anzjani tagħna jibqgħu dejjem l-għoża tal-komunitajiet tagħna u ma jiġux imwarba għal ġenb. Huma t-teżor tal-memorja u tal-erf kif iħobb jgħid il-Papa Franġisku illi l-ġenerazzjonijiet iż-żgħar tant għandhom bżonn li jkunu qrib tagħhom sabiex jixorbu mill-memorja u mill-erf tagħhom minn dan it-teżor. Veru li forsi ix-xemx fuq il-ħajja tagħhom tinsab fl-għabex tagħha bħalma tidher ix-xemx hawnhekk fuq ix-xefaq nieżla fuq il-baħar ta' Dwejra, però mhux biss tfadlilhom ħafna xjagħtu imma il-komunità, is-soċjetà tagħna għandha bżonnhom. U dan huwa wkoll il-messaġġ li ħareġ mod sabiħ ħafna mill-homilija li għamel l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma waqt din il-quddiesa li jista' tinsab fil-ħin tal-offertorju. Ma' ġenb l-altar tinsab meqjuma wkoll ix-xbija illi normalment hija meqjuma fil-kappella hawnhekk li tant hija mfittxija, ix-xbija ta' Sant'Anna xogħol ta' Michael Camilleri Kawki fl-1982. Xbija ħelwa li turi lil Anna bit-tfajla xkejkna Marija imħadna magħha. U aħna nitolbu lil Anna u Marija u Nana ta' Ġesu flimkien ma' żewġa San Ġwakkejn sabiex jipproteġu l-familji tagħna, speċjalment l-anzjani tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej daw l-offerti li bil-qima kollha qed nagħmlulek u għatina sehem fil-barka li jintwet lil Abramu lil nislu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar lil mulej Alla tagħna.
Sewa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġema tal-qaddisejn fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom u ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Int tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bl-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawrejn minn sħaba kbira ta' xieda, qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn ward li qatt ma jitbiel bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet intennu l-innu tat-tifħir tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddess għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara li klaħ il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Demm imqaddes ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha.
Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, Sant'Anna u San Ġwakkin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qalb u flimkien inkantaw it-talba li għallimna li mallem tagħna Ġesu. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ġest spiritwali ta' paċi b'mod speċjali lilkom l-anzjani u n-nanniet u l-morda li qegħdin issegwuna minn djarkom f'dan il-mument, il-paċi ta' Kristu rxoxt tassew issieħeb kull mument tal-ħajja tagħkom. Flimkien mal-kor ejjew issa inħejju ruħna għal mument għażiż ta' tqarbin imqaddes bil-kant tal-ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu, li jerfa fuq l-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. F'dan il-moment ta' preparazzjoni biex dawk li hawn preżenti hawnhekk fid-dwejra qrib il-kappella ta' Sant'Anna għal din il-quddiesa qed iħejju ruhom sabiex jersqu jitqarbnu.
Intom ukoll eżis telespettaturi u semmija li qegħdin isseguna inħeġġixkom biex tingħaqdu miegħi f'din it-talba ta' tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen illi int tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' inħobbok għal dejjem. Amen. Infakkar illi din hija qudiesa illi qed imexxi l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma, miegħu għandu wkoll lill-kappellan ta' San Lawrenz, Dunent Nibajjada, kif ukoll saċerdot ieħor mill-parroċċa ta' San Lawrenz, l-aktar parroċċa qrib, Dunendru Grima, u għalija huma preżenti bosta anzjani u nanniet mid-diversi komunitajiet parrokjali tal-Gżira Aħuċċija. Qegħdin niċċelebraw ir-raba' jum dinji tal-anzjani u n-nanniet, illi huwa organizzat mid-Dikasteru għall-Lajċi, il-Familja u l-Ħajja fih dan il-Vatikan. Hija xewqa tal-Papa Franġisku illi frabta mal-festa ta' Sant'Anna u San Ġwakkin, nanniet ta' Ġesu, il-Knisja Universali tiddedika dan il-jum illi propjament se jiġi ċelebrat universalment il-ħadd li ġej jew dan il-ħadd 28 ta' Lulju sabiex nitolbu għan-nanniet tagħna għall-anzjani fil-komunitajiet tagħna. Imma mhux hekk biss, napprezzaw il-preżenza tagħhom, nożżuha bħala tassew teżor ta' ħajja. U f'dan kollu tallimna din il-qaddisa, dawn iż-żewġ qaddisin nanniet ta' Ġesu, illi tant bożza kbira mhux biss rabbew lil Marija, illi kellha tkun l-om tal-iben ta' Alla magħmul bniedem, imma wkoll nistħajlu għaliex ma nafux kemm damu ħajjin, imma illi setew ukoll igawdu fil-faraġġ tal-preżenza tal-iben ta' Alla, in-nepputi tagħhom, illi jiġri fid-dar ta' Nazaret. Maħdan mhux biss ommu u missieru Marija u Ġuseppi, imma wkoll in-nanniet tiegħu. Fid-Dwejra illi hija wieħed mill-aktar postijiet spettakolari rridu ngħidu għal dak li toffri n-natura f'dawn il-postijiet, f'dawn l-inħawi, rokna mill-aktar sabiħa tal-Gżira Awċija li tiġbed tant turisti. Hekk kienet tagħmel meta kienet hemm il-famuża tieqa illi waqgħet xi snin ilu ġarfet mill-elementi naturali, imma hekk għadha tagħmel illum minħabba x-xeni spettakolari li toffri, speċjalment inżul ix-xemx, ħafna huma dawk li jiġu biex igawdu dan il-mument sabiħ li toffri n-natura f'dan il-post, speċjalment f'dawn ix-xhur tas-sajf. Hija l-post ukoll li fiha tinsab din il-kappella, kappella li l-binja tagħha mhijiex antika wisq, imma sadattant tiġbed ħafna u ħafna devoti, speċjalment ġenituri bit-tfal, bit-trabi tagħhom li jiġu hawnhekk matul is-sena biex joffru it-trabi tagħhom lil Sant'Anna u jitolbu il-barka speċjali tagħha f'din il-knisja, f'din il-kappella ċkejkna iddedikata lilha illi tagħmel mal-parroċċa ta' San Lawrenz. U fil-fatt wara tqarbin se jsir ukoll dan il-mument tal-barka tal-ulijiet, tat-trabi, illi naturalment illum qegħdin nagħmlu din l-enfasi partikolari kemm hu sabiħ li jkun hemm dan il-pont li jkun sħiħ u jkompli jissaħħaħ anki fih dan il-komunitajiet insara tagħna bejn in-nanniet, bejn l-anzjani illi jġibu magħhom il-memorja, it-teżor tal-erf, tal-passat, tal-imoddi bl-esperjenza kollha tagħha. U mill-banda l-oħra jaqdu ma' dan id-dinamiżmu l-enerġija ta' ċkejknin. Id-Dwejra toffri wkoll deriet mill-aktar sbieħ veduti naturali illi toffri il-ġeografija ta' dan il-post, bħal l-famuża ġebla tal-ġeneral illi wieħed għadu jista' jgawdi f'dan il-post u minn idejn il-bniedem wieħed mit-torrijiet kostali tal-Assa, it-torri ta' Dwejra, illi bħal jaħkem fuq il-kosta ta' dawn l-inħawi biex ifakkar ukoll fi żminijiet li moddija. Forsi mhux ukoll
kombinazzjoni li l-lum 26 ta' Lulju, skużawni, huwa anniversarju ta' ġrajja mill-aktar kibja għal-Gżira Awċija li spiss hija minsija fil-memorja kollettiva tagħna. L-assedju ta' Għawdex tal-1551 illi fih il-ġeneral Dragut kaxkar fl-eżilju kważi il-popolazzjoni kollha Awċija u ħalla biss fil-fatt ftit anzjani, ftit xjuħ. Hija ġrajja illi tfakkarna fl-modi mhux daqstant sabiħ tal-gżira tagħna fejn il-poplu tagħna kellu tant ibati minħabba il-ħbit tal-għadu. Infakru li din hija xandira mid-dwejra Għawdex, propju minn qudiem il-kappella ta' Sant'Anna, fejn l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma hija timexxi din il-qudisa tas-sew sabiħa f'din l-okkażjoni ta' jum in-nanniet u l-anzjani. Kategorija tant għażiża għall-Knisja, għall-komunità Nisranija. Il-kor ġeċesan qiegħed janema din il-liturġija tal-lejla, hekk kif ix-xemx bil-mod il-mod nieżla fuq ix-xefaq tal-baħar li idawwar din il-parti tal-kosta Awċija, parti spettakolari illi tiġbed lejha tant u tant ammiraturi. Il-lejla aħna qed niċċelebraw l-Ewkaristija f'dan il-post fejn tant u tant nies jiġu matul is-sena biex igawdu il-ġmiel tal-ħolqien. Wara kollox l-Ewkaristija hija tassew mazza fil-ħolqien, anki l-istess ħobs u nbit li jinbidlu jisiru l-ġisem u d-dem tal-mulej. Huma dak li Alla nnifsu l-ħalliq jatina bħala doni biex aħna inrodduhom lura. U dan isir fiċ-ċelebrazzjoni ta' kull Ewkaristija. Kif qegħdin bil-qiegħda minuta waħda minuta, mhux se ndewwimkom. Ħafna minnkom qed jaraw ix-xemx nieżla, mhux vieru. Min jaf kemm il-darba telet u niżlet fuq il-ħajja tagħna. U m'għandunajniex u xek. Naħseb hekk ta' min ngħidulu grazzi lil Mulej mod speċjali minnu kbejr fl-età, min jaf kemm il-darba telet u niżlet fil-ħajja tiegħu ix-xemx. U forsi jħod minna jħossuna ftejt finżul ix-xemx ukoll. U xek. Il-terza età fi żmien ix-xemx, fi inżul ix-xemx. Però tinsewx li x-xemx niżlet mhux biex tibqa' moħbija u mottija. Għada filgħodu terġa' tisbaħ. U hekk jiġri lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Anke meta jiġi l-lejl tal-mewt li fih sejħilna l-mulej, il-lejl tal-mewt mhux għal dejjem. Imma hu sempliċement l-għadba tarġa taż-żernieq ta' dawl ġdejt, ta' xem ġdida. Ejjew nemnu fija bis-serjetà dejn. Għax dan jagħti sens lil ħajjitna l-bqija inkunu nduru u naqdu fil-vojt kollha kemm aħna. Nitolbu. U Alla, intrid li jibnek il-waħdini jitwiret mill-bnedmin biex misteru tal-għaġeb il-bnedmin jieħdu twelid ġdejt minnek.
Fit-tiba tiegħek ħares lil dawk li inti titma' bil-ħobs tal-ulied u qaddishom bl-ispirtu tal-adozzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Issa f'dan il-moment sejjer nistiden dawk il-ġenituri li għandhom it-tfal u trabi sabiex jersqu qrib l-istatwa ta' Sant'Anna, anke dawk li qegħdin jistennew tarbija, sabiex issir il-preżentazzjoni ta' dawn it-tfal u trabi lil nanna ta' Ġesu. Għalhekk nistedinkom sabiex tersqu hawnhekk dawk kollha li għandkom it-tfal jew li qegħdin tistennew tarbija ħalli ssir il-preżentazzjoni tagħhom. Smajtu dak l-appell tal-kappillan propju hija Ejja. drawwa sabiħa ħafna f'din il-komunità ma minn għawdex kollu illi dawk illi għandhom trabi jew qed jistennew tarbija jew għandhom tfal żgħar iġibuhom f'riġlejn Sant'Anna biex jippreżentawhom lil din il-qaddisa illi hija tant maħbuba u mfittxija mill-ġenituri u min-nanniet sabiex issir din il-preżentazzjoni talba li se jmexxi propju l-isqofissa fil-preżenza ta' dawn it-tfal u l-ġenituri tagħhom illi qed taraw miġburin madwar ix-xbija ta' Sant'Anna. Ħanamlu talba fuq il-ġenituri l-ewwel ta' nitolbu. Birek mulej dawn il-ġenituri li aħna fismek qegħdin nilqgħu bil-ferħ f'dan il-post ta' żejs ħdejn il-kappella ta' Sant'Anna biex jippreżentaw lit-tarbija tagħhom u lit-tfal tagħhom biex jien tkun dejjem il-qawwa u l-għajn tal-paċi tagħhom bi Kristu Sidna. Amen. Mulej Alla tagħna int ħejjejt tifħejra l-ismek minn fomm it-tfal u t-trabi tal-ħalib. Fit-tiba tiegħek ħares lejn dawn it-tfal subien u bniet li l-fidi tal-Knisja qed tirrikmandalek bl-interċessjoni ta' Sant'Anna biex turi tjubitek magħhom. Kif ibnek laqa għandu li tfalu berikom, hekk intom issier bl-interċessjoni ta' Sant'Anna u San Ġwakkejn sawwa bil-barka tiegħek fuqhom biex meta jikbru imqawwija mill-Ispirtu Santu ikunu xhieda ta' Kristu bi kliemhom u bemilhom inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa se nroxx fuq dawn it-tfal lil manbierek biex ifakkarna l-kol kemm aħna lilhom u lilna fil-magħmudija. Kemm hu sabiħ u fl-istess sinifikanti li naraw din il-preżenza sabiħa tal-ġenerazzjoni żgħira ta' tfal hawnhekk miġbura fl-istess post flimkien man-nanniet u l-anzjani. Tassew din hija is-sitwazzjoni ideali biex ngħidu hekk ta' li tant ikun jitkellem fuq għall-Papa Franġisku. L-anzjani u ċkejknin flimkien tant għandna x'nitalmu minn xulxin. U issa l-barka tal-aħħar illi ġiet imħejja wkoll għal din il-ġurnata tal-jum dinji tan-nanniet u l-anzjani mid-Dikasteru fil-Vatikan. U Alla, għajn ta' kull ħnina li żejjent lil dawn uliedek bid-don ta' omor twil. Għatihom ukoll l-barka tiegħek, għamel li jħossu l-ħlewwa u l-qawwa tal-preżenza tiegħek huma u jħarsu lejn li moddi. Ħajjitennew bil-ħnina tiegħek u waqt li jħarsu lejn il-ġejjieni ħajżommu sħiħ fit-tama li ma tmut qatt bi Kristu Sidna. Amen. Qabel nagħtikom il-barka, nixtieq nirringrazzja lil kappillan Fader Entni Bajjada li laqana u nisfel f'din il-kappella, nirringrazzja l-Kunsill Lokali ta' San Lawrenz li tara din il-possibilità, il-kor li daw kollha li jenu biex tiġi organizzata din iċ-ċelebrazzjoni u nirringrazzja lilkom li sapportajtu x-xemx għal darboħra ra bħalissa l-ħejn l-aħjar li nibdew u xek. Mela issa nitalmu għal darboħra. Nitalmu għal darbohra. Ekku nixtieq ukoll ngħidilkom kif qegħdin hawnhekk il-kol mixburejn lek li d-djoċesi ta' Għawdex aħna qegħdin naħsbu biex noħolqu grupp ta' nies illi jaħsbu iktar fl-anzjani, fit-terza età, biex inkunu nistgħu ngħinuhom f'diversi affarijiet, f'affarijiet materjali ma fuq kollox f'affarijiet spiritwali.
għaddejjin bħalissa b'dawn il-ħidmiet. U għalhekk nixtieq nirringrazzja wkoll lil dawk il-persuni li jgħenu propju fl-organizzazzjoni taċ-ċelebrazzjoni propju f'dan is-sens. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu, inroddu ħajr lill-Alla. Kantaw flimkien numru 5 isma' ħalanja. Il-proċessjoni tas saċerdoti konċelebranti flimkien mal-isqof li fosthom hemm ukoll Monsignor Mikiel Mintoff mill-Parroċċja tal-Asri u l-Kanonku Michael Mifsud li huwa wieħed mill-kappellani tal-isptar tidħol lura lejn il-kappella lejn il-Knisja ta' Sant'Anna hawnhekk fi Dwejra fit-tmiem din il-Quddiesa. Il-kori kanta dal-innu sabiħ lill-Verġni Om tagħna Marija illi huwa innu miktub mill-poeta nazzjonali tagħna Dunkarm Bsajla. Aħna nagħlqu din ix-xandira mid-Dwejra fejn wassalnilkom din il-quddiesa fl-okkażjoni tar-raba' jum dinji tan-nanniet u l-anzjani billi nistednukom titolbu magħna flimkien it-talba illi kiteb apposta il-Papa Franġisku għal din il-ġurnata dinjija. Mulej Alla, kollok fedeltà. Int li ħlaqtna xbija tiegħek, int li qatt ma titlaqna weħidna u li timxi magħna f'kull staġun tal-ħajja. La tabbandunanniex u għatina ħsiebna u għatina mill-ġdid il-ħila li niskopru minn aħna u narfu li aħna wliedek. Ġeddet lil qlubna bil-kelma tiegħek u tħalli lil ħadd iħossu mwarrab. Ħajjim lina l-ispirtu ta' mħabbtek bil-ħlewwa tiegħek u jallimna ngħidu lil dawk li magħhom niltaqgħu fil-vjaġġ tagħna. Jiena mhux se nabbandunak. Bl-għajnuna ta' ibnek il-maħbub, għamel li ma nitilfux it-toma tal-fraternità u ma nċedux għad-dieqa tas-solitudni. Inna nħarsu lejn il-futur b'tama mġedda u nagħmlu mill-jum dinji tan-nanniet u l-anzjani jum mingħajr solitudni u jum mimli bl-ewwel frott tal-paċi tiegħek. Amen. Dik kienet it-talba illi kiteb il-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku sabiex nitolbu flimkien f'dan ir-raba' jum dinji tan-nanniet u l-anzjani, talba illi tqasmet ukoll fuq Santa biex bija ħelwa illi rajtu fil-bidu ta' din ix-xandira fuq l-iskreens tagħkom tal-familja ta' Ġwakkin, Anna u Marija. U b'dawn ix-xeni sbieħ tax-xemx nieżla kważi dbus ix-xefaq tal-baħar, aħna minn dan il-post sabiħ ta' Dwejra inselmulkom mill-ġdid, nirringrazzjawkom illi kontu magħna għal din ix-xandira u inselmulkom.